Waqt konferenza organizzata mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Foster Care fil-prezenza tal-Ministru responsabli minn dan il-qasam Michael Falzon, kien diskuss is suġġett li tratt tal-fostering u kif il-kuntat jista' jkun wieħed terapeutiku għal tfal li jkunu f'kura barra mid-dar. l tal-konferenza kien li permess tal-kelima professjonali fil-qasam tkun ta' beneficju kemm għal dawk li jħduħsib dawn it-tfal u kif ukoll għal minuri nfushom. Int l-kuntat għandu jservi dejjem sabiex ittfal jibnu mill-ġdid li l-om infusom wara l-abbus li kunu għaddew minnu. Tlabna l polgat il-President tal assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Foster Care, fejn spiegħanna dwar l-importanza li tfal fosterjati ikollom kuntat mal-ġenituri biologiċi tagħhom. Huwa importanti jekk ikun fl-aħjar interess tat-tfal meta l-kuntat mal-ġenituri biologiċi eh, ikkun sejjer tajjeb dan jistajjien biex il-kura li kun għetjatu għom il-foster carers eh, ikun ta' suċċess fil-waqt li jekk il kuntat ikun sejjer ħazin u ma jkunx fil-interess ta' tfal. Dan jista' jwassal biex il-placement ġifir il-kura li kun qed mal-foster carers ifalli. Dwar il-fostering tkellimna ma' Dorjem Mallija li hija foster parent ta' u liet bil-kbira għandha 6 snin u z-zajra ta' tlet ġuri. Ejast qarret maħna sabieħ li tiftaħ id-dar u l qalb tijak għal dawn it-tfal u t-ufrilom li jistaj jkollhom fil-ħajja. Għal-tinna li għal-bidu i ur-raġel taħħa b'dew jahzbu għaz wara li għamlu l-kors u semaw diversi esperienzi ta' nis li kienu t jiffosterjaw, jif id-deċi li jimxu l-mixja tal-ħajja ma t-fall. t li t-bissima fuq uċ u li tarom ferħanin ikomplu jizajnu u jilewnu il-ħajja taħħa u tar-raġel il sejjer huma differenti, il-weġat u huma differenti u l-kura li titittijom, hija differenti wkoll. Però once li inti tkun taf il-bżonnijiet tagħhom x'in huma jagħmlu lek kbir li toħroġ olaw tal-jom u tarhom bidbisima fuq wiċċhom. Hija xi ħaġa sabiħa u jiena minn hawnhekk nagħti il ukoll li min jixtieq jiftaħ qalbu, jiftaħ daru għal dawn it-tfal toffrulhom l-aħjar futur li jista' jkollhom, jiena ninkoraġġihom bil-qudiem. Għaf parti dawet l-ettit fal, għana kena li madom xmana, il-la li xreġa u mal-familji taħħom. Mux għani l li kena tfaċli tarom sejrin. Imma na fil-li ħarġu minn dar taħna, aħjar min kif daħlu.